bistana nistgħu verament narġgħu nibdew noħolmu illi għandu futur flimkien. Ħajjispiċċa żmien illi il-politika nibbażawha fuq dak li jifridna. Minflok il-politika ħanibbażawha fuq dak li jaqadna. Għax il-valuri mhumiex bistana huma tal-Maltin. Avukat, politiku, missier, twieled Birkirkara, għandu 49 sena, miżżewweġ lill-avukat Niki Vella De Fremo u għandhom 5 tfal. Mħabba illi tajt. Jisu għandu 16 sena. Enerġetiku, pożittiv u uman ħafna. Paċenzjuż. Paċenzjuż. Il-messaġġ waslu. Il-tifel very sharp u fuq tiegħu ħafna. Jgħidlek trid tkompli, irrid iżjed, trid taħdem iżjed. Oratur, tajjeb ħafna. Bniedem enerġetiku ma jaqaf qatt. Bniedem li tinduna dejjem bil-preżenza tiegħu, bniedem li xajta jikola, li dibattitu jidħol għalih, avventurus. Le ma jħallix għal għada l-biċċa xogħol, irid jagħmilha. He is a game changer. Illum kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista. L-indikazzjonijiet kollha juru illi Adrian Delija huwa il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija kiseb maġġoranza ta' voti f'din l-elezzjoni. Settembru 2018 jimmarka is-sena minn mindu Adrian Delija ġie elett bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Iżda żgur illi sas-sajf tas-sena 2017 ħafna ma kinux jafu minnu Adrian Delija, x'kienu l-kwalitajiet tiegħu u x'kien kapaċi joffri lill-Partit Nazzjonalista li f'dak il-perjodu kien għadu ħireġ minn telfa elettorali kbira. Bniedem determinat, bniedem ta' prinċipju, ta' fehma soda, men mbagħad għandu dak l-aspett uman illi jifhem, jader u jħenn. Tifel dejjem kien iħobb ikun il-leader fl-ambitu tiegħu. Persuna vociferuża ħafna, argumentattiva ħafna. Kuraġġuż, ma jaqtax qalbu. He's a very strong character. U meta kollox jidher minn barra li sejjer ħażin, kien jibqa' seren u ottimista. Minu Adrian Delija? Min kienu l-aktar nies l-influenzaw f'ħajtu fejn ħa l-edukazzjoni tiegħu għaliex għażel il-linja u l-professjoni legali u kif kienet it-trobbija tiegħu? Trobbija li hija trobbija tradizzjonali, ġo familja tradizzjonali Maltija, jiena u ħija, ġew Birkirkara. Prattikament għexna flimkien, trabbejna flimkien. Ovvjament hija huwa sentejn ikbar minni. Kinder kien imur skola St. Joseph ir-Rabat. Adrian ma twelidx ġad id-dar, tweled fl-ewwel dar fejn konna żewġna u morna noqogħdu l-ewwel darba hemmhekk. Triq iktar l-isfel ta' ġifieri. U hawnhekk kien għadu għalqa. Daħal San Luigi fejn baqa' sakemm daħal l-università. Waħda mill-ewwel affarijiet li għadni niftakar meta kont għadni kif għal 8 snin u tħanna ġol kolleġġ Be a Man for Others. Dik kienet l-ewwel ħaġa li kienu jgħidulna lil kull tifel li konna immorru San Luigi. Bejnietna bħal laħwa fis-sens il-battibekki ta' bejnietna, ġlied ta' kuljum, ovvjament li żjed li tibqa' tiftakar daw, għax imbagħad hemm affarijiet oħra li anke ġrajiet meta konna nkunu l-iskola flimkien. Kien jiġi jittantani fil-break, kollox orrajt, kollox hekk, kollox sew. Ara speċi ta' il-figure tal-Big Brother dejjem hemm kienet illi jara l-ħuħ iż-żgħir in-brackets kollox għaddej sew. Darba kien bil-bicycle għalli mur sal-istazzjon, l-istazzjon viċin. ċempil li wieħed għalli Adrian hemm għallu l-istazzjon, għalli le mhux l-istazzjon, għalli jagħti il-ħamrun fir-roundabout idur. F'Birkirkara kien hemm soru partikolari illi f'Adrian rat potenzjal kbir sa minn mindu kien tifel. Epifania kienet it-teacher li għalmet
l-Adrian. U li minn dejjem kienet konxja ta' sharpness tiegħu ħalli ngħidlek. U kienet tif il-fatt li kienet avviċinat li qatt li dan jagħmel il-politika tal-milied din is-sena. Għatil unfortunately jina l-ħat kommettejt ruħi ma ħaddieħor. Madan kollu xorta niftakar konna tajnieh poezija twila ferm li kien għamilha b'mod vera tajjeb ħafna. Adrian Delia kien mal-ewwel grupp ta' tfal li jagħmlu l-preċett tagħhom fil-Knisja l-qadima ta' Birkirkara. Kanna knisja ma' ġembna li ma kienx parroċċa dak iż-żmien għada, il-Knisja qadima ta' Birkirkara, li kont tabbati, kien hemm komunità żgħira, kienet żgħira mhux biss fin-numru, ma young għax kienu għadhom eli hemmhekk taħt l-akwadott Birkirkara, mbagħad beda jiżviluppa naqra u allura kollha familji żgħar, koppji żgħar, tfal niġru fit-toroq ġol għalieqi bil-kampijiet u bil-tracks tar-roti. 42 sena ilu kien għamel il-prima komunjoni li kienet l-ewwel darba li qatt saret f'din il-Knisja. Kien ingħata għad għandi memorji ta' xi ritratti li kont li kelli fil-fatt jew qed jirċievi l-ewwel tqarbina minn idejja. U Adrian kien wieħed minn daw tal-bidu li organizzajna l-proġett u għamel il-proġett. Niftakar ukoll fil-trobbija tiegħu kellha rwol sabiħ ħafna it-Sija Doris li kienet ċebba edukatriċi. Wara f'dak l-aspett kienet se tgħin lill-ġenituri li tgħinhom ħafna fil-formazzjoni ta' dawn iż-żewġ tfal. Tul it-tfulija tiegħu Adrian kien ukoll abbati u kellu esperjenza anke imur il-Vatikan. Intażeb biex mar il-Vatikan jagħti s-servizz ma' l-abbatini Maltinu. Imma anke hemmhekk ġrat oħra kbira. Għaliex meta kien hemm sparaw lill-Papa. U kien mar il-Vatikan u l-Vatikan Adrian kien dam iktar mill-oħrajn. Fis-sens mhux hu waħdu. Iktar il-grupp tiegħu kollox kienu sparaw il-Papa f'Mejju. Fis-snin 70 u 80 il-familja Delia misset il-mor tal-ħakma politika ta' dak iż-żmien. Għax dak bela gass, ħażabbar, ħażejtun, daqsi. U daqsi kemm bela l-oħrajn il-ruxmata ta' nies li kien hemm dikinhar, imma kien hemm ukoll, ġifieri jaf xi ġifieri, jaf it-tbatija, għadda minn ħafna. Adrian u ħuħ Anthony kellhom ukoll għattaw perjodu jieħdu lezzjonijiet tal-iskola f'kamra fid-dar tagħhom stess minħabba l-istrajk tal-iskejjel. U l-iskola ta' San Alvija għax it-tfal hemmhekk kienu jmorru. Issa sew, ġifieri mhux dak l-inkwit kollu, anke l-iskola ħajjitilfu l-iskola wkoll daw. U jien kont wieħed minn dawk il-ftit li volontarjajna żamejna klassi hawnhekk id-dar. Volontarjajt biex jiena nżomm minn Form 1 sa Form 5 it-tfal ta' San Luigi. Allura ta' fin it-tfal jiġu ma ċertu nies kienu jkunu fil-kantuniera jistennew biex jara minn dieħel u minn ħireġ u inti tinkwieta hu. Adrian iħobb il-futbol, minn dejjem appassjonat ta' Birkirkara u aktar tard mexxa il-klabb bħala president. Kienu il-futbol u l-politika li jaqdu lilu lil sħabu fl-età tal-adolescenza. Konna grupp meta kellna 16, 17, 18, illi konna l-istess grupp ta' nies illi konna fil-politika, jew nkunu l-każin tan-nazzjonalisti, konna l-istess grupp ta' ħbieb li mbagħad konna morru l-ground flimkien. Dak il-grupp tar-raħal illi kellna ħafna xaqadna x'konna nkunu dejjem flimkien f'daw it-tip ta' attivitajiet kemm politiċi, kemm ta' futbol, eċetera, u dejjem niġu flimkien. Meta ntajna kellna 16 u 17. Mbagħad kellna 20, 23, meta bdejna noħorġu ma' tfajliet u nintaqgħu man nies u dan kollu. Kien ikun tajjeb li kolli l-Adrian miegħi meta noħorġu għax kien isu warm up the crowd. Sa minn mindu kien żagħżugħ Adrian kien ħobb isiefer u jdu esperjenzi ġodda. Barra mill-Ewropa għal ċertu tul ta' żmien literalment backpacking ġifieri bil-ħeversek fuq darek tmur titlaq mbagħad insomma wara ċertu tul ta' żmien tiġi lura. Inkluż esperjenzi ta' missjoni ma' sorijiet fl-Afrika. Kellhom żewġ tiskejjel, waħda minnhom il fuq minn 800 tifel u tifla,
Addis Abeba, il-kapitali tal-Etjopja, mbagħad kellhom oħra fis-Sawt f'Ħarare. U konna dorna u morna diversi kumpaniji Maltin illi kienu tawna ammont sostanzjali ħafna, letteralment, kważi van sħiħ, ta' stationery, pitazzi, kodba, labsijiet, affarijiet, kollha li għandhom bżonna l-iskola. U speċi l-missjoni kienet illi dan noħdu għamem. Taċ kem ġeraw mar missjonijiet ta' mar l-Etjopja, mar asnaf ġifiri għandu esperjenza tal-faqar li ma bħala. Dawn kienu nofsom Maltin, dawn is-sorijiet, illi għatu ħajjithom għal-karità. Pero l-volontarjat naħseb hija xi ħaġa illi f'Malta we really underestimated. Veru lezzjoni minn hemm għax niftakar meta ġi fil-għaxija fetaħ il-friġġ għalli kemm mimlija. U aħna 4 min-nies kull maħna. Għatlu mux tas-soltu, għalli mux tas-soltu, għalli għax hemmhekk tiftaħ u fl-xkun, ħalib, ma sibx. Adrian minn dejjem kien persuna illi jemmen f'dak kollu li għamilna Maltin u fl-identità tagħna, partikolarment fil-lingwa Maltija. Imma minn fejn ġejja din l-imħabba lejn il-lingwa? Don Giuseppe Delia, kbir leġendista, huwa wieħed mill-antenati tiegħi. U allura minn ċkuniti dejjem ħabbejt forsi b'mod istintiv jew patriot il-miklem u l-mod kif jintraqam, allura hija xi ħaġa li dejjem minn ċkuniti kont verament inħobb. Fi żmien l-Università Adrian Delia kellu ħafna ħbieb minn dejjem kien soċjevoli u jħobb jiċċajta, imma mhux se temnuni, skoprejna b'mument partikolari f'ħajtu fejn Adrian verament staħa. Niftakar darba kien hemm din it-tfajla u kien jiffanzja din il-tfajla u kien jaf li jiena naf din it-tfajla. U bħal speċi kien saqsini kif nista' nagħmel biex nintroduċih ma' din it-tfajla. Din it-tfajla kienet taħdem il-belt u konna nafu li fil-break tkun qed tispaċċiġġa Strada Repubblika. U għatlu mela lejdri, għatlu s-sammarru il-break taħħa u ntaqaw maħħa, morna l-belt. Rajni ħaġeja, din il-persuna, rajni ħaġeja mill-bot, u jina bdejt miexi flimkien ma' Adrian lejn fid-direzzjoni tagħha. Kif indu biex nara ħan introduċik, nara l-darba Adrian sparixxa, x'qiegħed hawn fejn mar. Taqbeż din it-tfajla fuq qed nintin min qed tfittex il-dak illi waqt li kont imexxin lejna. Telaq jiġri qed jistaħba wara l-loġoġ, ndur, u nara l-Adrian ittawal wara l-loġoġ. Għalli dak il-ħin ippanikjajt tifriżajt ma kontx nafx naqbad nagħmel. Ma kienx normali. Kienet waħda minn ħafna momenti ħelwin li kellna flimkien. Ma kienx joħroġ ma' Nikita dak iż-żmien, ġifieri titkellmu ilu ħafna. Lejn l-aħħar tal-kors tiegħu fl-università iltaqa' ma' Niki Vella de Fremol li dak iż-żmien kienet għadha kif tibda il-kors tal-liġi. Saqsejnija kif iltaqgħu u skoprejna li kollox beda b'imħatra. Laqas biss kont nafu, ġifieri qatt ma kellimtu. U għamil imħatra u għamil imħatra 5 Maltese liri. U ġi, u kulħadd ma tarax. U ġi, għazbis kellimtu. Snin wara għalli illi ħaseb li kont għandur untieħ taqqa fuq wiċċu. Għaddew snin. Naħseb għaddew għaddew 5 snin. U jiena kont għaddi kif spiċċajt minn boyfriend li kelli dak iż-żmien u kienu ġew għalija sħabi li ilhom wieħed ikun taħattu il-social tiegħi. Meta wasalna, jiena poġġejt bej Ġarella, kont naħdem ma' Guido de Marco Associates dak iż-żmien, u kien hemm Consuelo ċerra fuq naħa l-oħra. U malli wasal Adrian, Ġarella qalt li, look, qalt li, he's very nice. Ma jistax ikun li saħan għamil lejl ħdej dar-raġel. At the end of it, konna qegħdin nisfnu fuq l-imwejjed. And he was so nice. Ġifieri kien, Adrian huwa dak it-tip ta' persuna, ġifieri l-imħatra kien għamel biex to be cool, m'għandux ħażen ġo fih, assolutament.
Wara dan l-episodju kellhom jgħaddu numru ta' snin biex bdew jiffrekwentaw lil xulxin b'mod regolari, l-imħabba bejniethom komplet tikber sakemm eventwalment Adrian propona li tfajla tiegħu biex jiżżewġu. Anke meta staqsini biex niżżewweġ, kbejt għax ma rridx nitlaq il-missieri. Fil-fatt dak ta' tiġ minn filgħodu sa filgħaxija nibki għax kont ħanitlaq il-missieri. U fil-fatt meta wasalna fil-Knisja ta' Siġġiewi fuq għalli Nick, għalli I'm always here, għalli l-affarijiet mhux ħajinbidlu, għalli nħobbok, ġifieri nibqa' nħobbok, tibqa' t-tifla tiegħi. U meta wasal biex jiżżewweġ kien talabni biex nikkonċelebra, fil-fatt konna minn għalija 5 saċerdoti biex nikkonċelebra fil-tiġ tiegħu ma' Nicole. Li jina t-sintendi għacċettajt bil-ferħ. Ħassejtni emozjonata, ħafna. Ħassejtni emozjonata. Illum Adrian jiddeskrivi l-mara tiegħu b'dan il-mod. Tfisser kollox. Mingħajr il-preżenza tal-mara tiegħi dak kollu li nagħmel m'għandu sinifikat. Hija biss imħabba naħseb. Tul is-snin Adrian Delia ħalla timbru b'saħħtu fil-qasam legali għalkemm ftit qabel kellu wkoll esperjenza fix-xandir. Jiena l-Adrian Delia propjament nafu ftit ta' snin ilu mhux ħażin. Aħna konna Radio 101 flimkien, ġifieri fl-ewwel snin ta' Radio 101, ġifieri fl-1991. Numru ta' nies, numru ta' studenti li konna mill-università spiċċajna f'xi roli jew ieħor ma' Radio 101. Adrian u jien immorru lura kemm xi 25 sena issa. Konna bdejna naħdmu flimkien il-Radio 101. Konna għandna dak iż-żmien San Juan, jien kont parti mit-tim li wajrjaw u installaw il-stazzjon kollu u Adrian kien wieħed mill-ġurnalisti li kellna fuq it-tim. L-Adrian sirt nafu l-ewwel darba li ħbatt miegħu fil-verità kien meta infetaħ Radio 101. Konna it-tnejn li aħna rekluti ġodda. Il-toroq tagħna imxew f'direzzjonijiet differenti, jiena kważi minn kmieni fokajt fuq il-politika. Adrian Delia bena l-professjoni tiegħu matul is-snin minn xejn bena ferm ta' reputazzjoni kbira. Ma later of ħajti kien l-avukat tiegħi f'kawża importanti ħafna illi għaddejt minna u li ħareġni bl-onuri ġifieri u flimkien ma' il-partner fil-business tiegħu dak iż-żmien Georg Sapjano. U hemmhekk għaraft fih għall-ewwel darba il-kapaċitajiet tiegħu ta' negozjatur kbir, ta' bniedem li jidħol fid-dettall tal-affarijiet u dejjem bit-timbru uman. Ġifieri jagħmel xi jagħmel dejjem moħħu biex jaqbes għall-underdog. Il-mod kif kien jitratta kawża, il-mod kif seta' jassorbi l-fatti u jagħmel kontraeżami kienu għalija xi ħaġa li kont ftit hemm avukati li tieħu pjaċir. Di Marco kien wieħed minnhom. Meta bdejna konna naħdmu tnejn il-qorti bħala pupil workers hekk mhux se żball, ġifieri fil-perjodu ta' qabel il-junior college, ta' qabel il-sixth form. Qatt ma kont rajtu f'omri, ma taf kif imbagħad l-istudenti jibdew jintaqgħu fuq il-postijiet tax-xogħol. Aħna konna l-qorti. Jiena kont nara bniedem ċert minnu nnifsu jisu tiegħu il-post u ġej u sejjer u jiġri u jagħmel u jaqqat u jdur, min jaħseb li hu. U jgħid li kellu l-istess impressjoni tiegħi ċertament żbaljata għax kif kulħadd min jafni jaf li jiena nqattar bl-umiltà, ġifieri ma nistax nifhem kif wasal għal din il-konklużjoni. Però bħala fatt ma konniex nitkellmu, anzi ma konniex ninħamlu. Jiena u Adrian intqajna fin-1987 meta konna bdejna l-kors tal-liġi, Ottubru tal-1987. Hemmhekk konna ntqajna u minn hemmhekk għamilna korsi flimkien u bqajna ħbieb. Nista' ngħidlek illi minn meta ntqajna mill-ewwel konna niklikjaw flimkien, mill-ewwel konna tnejn min-nies li konna nfittxu l-kumpanija ta' xulxin u nieħdu pjaċir bil-kumpanija ta' xulxin. U jekk tgħidli l-esperjenza ta' dawn it-30 sena li qattajna konna flimkien,
waħda ta' ferħu ta' daħq. Konna namlu momenti twal u diskussjoni twal u diskussjoni jħarqu fuq ħafna affarijiet. U iva, dejjem niftakru argumentattiv fil-mod kif kien wassal il-qudiem il-messaġġ tiegħu. U konna nitlu f'ħafna dettall, imma iva niftakar diskussjoni twal fuq ħafna affarijiet. Wara snin fil-professjoni legali, Adrian ħass li kellu joffri xi ħaġa lura lil pajjiżu u kien f'dan il-mument li der bħala wieħed mill-ismijiet li kienu lesti jikkontestaw għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Għalfejn il-Partit Nazzjonalista? Għax Malta llum il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit illi qiegħed hemm sewwa. Għax il-Partit Nazzjonalista fl-istorja tiegħu kien dak il-partit li dejjem għamel passi ta' ġgant illi l-pajjiż kellu bżonn biex mexa għal destinazzjonijiet li kienu pjanati, strutturati u li bidlu l-ħajja tan-nies għall-aħjar. Sa mill-bidu kien hemm bosta li raw fih il-kapaċità li jkun kap. Jien dejjem kont nemmen illi fl-elezzjoni tal-2013 dak iż-żmien kien hawn lajta illi se tikkontesta Anne Fenwick. Anne Fenwick kienet nazzjonalista, persuna ta' prinċipji, ta' kapaċità, intelligentissima u però minn barra l-establishment tal-partit. Jien kont nemmen dejjem illi kieku Anne Fenwick ikkontestat dik l-elezzjoni tal-2013 kienet terbaħi. Għax lajta illi jkun hawn xi ħadd illi għandu jittikja il-boxes kollha ta' dak li għamlek nazzjonalist. Allura tista' tkun qed tmexxi l-partit. Però mbagħad minn barra l-establishment naħseb kienet ila ġeja minn dakinhar u naħseb kienet terbaħ dakinhar. Anne Fenwick imbagħad iddeċidiet li tikkontribwixxi b'mod qawwi ma mhux f'dik il-kariga. Meta mbagħad ġiet l-okkażjoni għal tellieqa oħra għal kap fl-2017 jien kont wieħed minn tal-ewwel li jemmint li għandna bżonn insibu nazzjonalist konvint, għandna bżonn insibu xi ħadd li ħaddan il-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista, intelligenti, ġifieri kapaċi, Adrian Delija nemmen u għadni nemmen, kont nemmen u għadni nemmen illi huwa bravissimu fejn jidħol is-settur tal-liġi u affarijiet oħra. Però barra mill-establishment. U fil-fatt mbagħad in-nies għażlu dak il-mod meta ġiet l-elezzjoni. Kien laqqani persuna miegħu u għalli aktarx dan ir-raġel jikkontesta l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Kont kellimt miegħu, kont għamiltlu sensiela ta' mistoqsijiet, kellna diskussjoni pjuttost twila. U derli li kellu fih il-kwalitajiet biex ikun kandidat tajjeb għall-elezzjoni ta' kap tal-partit. Jien ma nistax ngħid lil Adrian Delija għentu full force biex ikun kap tal-partit, għaliex jiena kont ħadd id-deċiżjoni li jsir min isir kap tal-partit jiena nitfa' n-nomina tiegħi għal viċi kap tal-partit u kont għamilta ċara mal-4 kandidati dak iż-żmien. U Adrian Delija kien qal li that's your decision, I respect it u nimxu. Meta s-sena l-oħra, allura l-kont ta' mintijiet nitkellem ma' Adrian fuq affarijiet oħrajn m'għandhomx jaqsmu mal-politika. Għalli isma' jiena ħireġ għall-kap, għatlu jekk toħroġ għall-kap jiena warajk. Mill-ewwel ġurnata li rajtu ħatlu bidejhu li tinkellmu għattuha persuna li konvinċini, għattuha allura m'għandix dubju li wkoll għandu dak l-element li jista' jikkonvinċi l-aktar nies. Jiena ħafna drabi n-nies jew ikunu jafu jitkellmu ħafna jew kollha jisimgħu ħafna, Adrian Delija għandu mit-tnejn. Kien hemm il-ħtieġa li jkun hemm xi ħadd minn barra wiċċ ġdid li jdakkarna b'aktar entużjażmu. Fost l-ismijiet li telaw u isem li tela ripetutament kien dak ta' Adrian Delija. U allura l-sfida tagħna dak il-moment kienet illi nikkonvinċuh illi għandu jikkontesta din l-elezzjoni. Ma kienx faċli għaliex u kien f'mument tal-karriera tiegħu illi kienet qiegħda tifjorixxi. U għandu familja b'5 tfal illi għadhom żgħar, illi għadhom jitrabbew. Imma aħna nsistejna, aħna dnielu illi l-partit kellu bżonnu. U konna nafu illi qed nitolbuh jagħmel sagrifiċċju. Fortunatament dak is-sagrifiċċju għamlu
u bdejna l-mixja. Kien hemm ħafna oħrajn li ma kinux jafu minnu Adrian Delija. Jena l-Adrian Delija ma kontx nafu, ħlief kont naf li kien president tal-futbol ta' Birkirkara, naħseb kif ħafna nies kienu jafu. Sirt naf bih mbagħad meta iddeċida joħroġ bħala kap tal-partit. Hemmhekk kont naf l-isem ta' Adrian Delija, ovvjament kont insegwih kif kont insegwi l-kandidati l-oħra. Però lilu personalment sakemm laħaq kap f'Settembru ta' sena li għaddiet personalment ma kontx nafu. Jiena ma kontx nafu l-Adrian Delija, ġifieri sirt nafu daw l-aħħar 10 xhur biss meta sar kap u sissa. Jiena lija huwa kap tajjeb illum il-ġurnata. Naħħejt id-dubji li kelli fuqu. Is-sajf tal-2017 kien sajf twil illi fih Adrian Delija żar tista' tgħid kull lokalità f'Malta u Għawdex jiffoka fuq il-mod ġdid ta' tmexxija illi kienet jippreżenta. Fi żmien il-kampanja konna nagħmlu ġieli sa 3 ta' filgħodu madwar il-mejda grupp ta' nies u għajt li hu ħajżomm il-burdata dejjem friska, dejjem titħaq. Għal dik mbagħad hemm il-flip side li mbagħad jekk taqbiżlu żurlu minn hemm, ġifieri għandu da żewġ karatteristiċi partikolari, però dejjem kemm jista' jkun jipprova jżomm it-tim maqut u l-grupp maqut. Ġifieri dik hija l-iktar karatteristika li tibqa' impressa għalija jien, li anke jekk ikun hemm 2 jew 3 minn nies mhux qed jargumentaw blimkien, jipprova jagħmel xi ħaġa biex iġib il kulħadd maqut madwar il-mejda. U n-nies inkredibbli kif laqgħuh. In-nies dew ġejjin wieħed wara l-ieħor. Inti Adrian Delija, danu l-avukat Delija. U qisu ilu jikkontesta snin, isu ilu jaf lil kulħadd snin, ikompli ma' kulħadd, jisma' l-kulħadd bla waqfien għal sigħat twal. Kmien il-ħadd filgħodu 17 ta' Settembru 2017 waslet il-konferma illi il-maġġoranza tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista kienu ivvutaw lil Adrian Delija. Flimkien dan il-pajjiż tagħna nistgħu verament narġgħu nibdew noħolmu illi għandu futur flimkien. Ħajjispiċċa żmien illi il-politika nibbażawha fuq dak li jifridna. Minflok il-politika ħanibbażawha fuq dak li jaqadna. Għax il-valuri mhumiex biss tagħna huma tal-Maltin. Ovvjament kien mument storiku għaliex il-partit l-ewwel darba li kien sa jmur għal din it-tip ta' elezzjoni fejn l-ewwel jivvutaw il-Kunsilliera fil-Kunsill Ġenerali u kien l-ewwel darba li sa jivvutaw il-fuq minn 1500 persuna fil-Kunsill Ġenerali għal kap tal-partit biex imbagħad jintgħażlu ħalli jivvutaw it-tesserati. Kien hemm eluf ta' tesserati eliġibbli biex jivvutaw u allura kienet elezzjoni kbira li kienet qed tqanqal u tiġbor lejn il-partit u tiġbed lejn il-partit b'mod l-aktar dirett it-tesserati li qed jivvutaw għall-ogħla kariga fil-partit. Kien hemm is-sodisfazzjon kbir li għall-ewwel darba f'elezzjoni illi vvutaw it-tesserati għaliex grazzi għal Simon Busuttil bħala kap kien daħħal introduċa dik ir-regola ġdida, stajna naraw illi il-maġġoranza li ġab Adrian Delija kienet tfisser ħafna. Kienet tfisser illi għandek spettru wiesa ħafna ta' nies illi qegħdin jgħidu isma' il-Partit Nazzjonalista jrid iqum fuq tiegħu u biex iqum fuq tiegħu għandna bżonn dan il-kap karizmatiku, dan il-kap illi ma kienx fl-establishment fil-passat għalkemm talbuh kemm il-darba biex joħroġ għall-elezzjonijiet. Ġifieri kien hemm il-fiduċja tat-tmexxija fil-passat li rriduh ikun deputat, però issa huwa kap. Mela ejja ninaqdu kollha wara. Dak kien il-messaġġ illi intbagħat fis-16 ta' Settembru ta' l-2017 u minn hemmhekk imbagħad tlaqna għall-ħidma tagħna, għax-xogħol tagħna. U ftit tal-jiem wara l-ewwel indirizz tiegħu f'mass meeting. Tibżawx, tkellmu, qumu, ejjew għand il-Partit Nazzjonalista u ħassibuh it-tarka tagħkom. Mhux warajkom, mhux ma' ġembkom, imma qudiemkom biex jiddifendikom, biex ikun it-tarka tal-libertà. Biex ikun dak li għal darb'oħra jiddefendi id-demokrazija
pajjiżna. Fl-4 Ottubru, Adrian Delija kien ġie co-opted fil-Parlament wara r-riżenja ta' Jean-Pierre De Bono u sussegwentament ta' Peter Micallef. Jiena derli li la Adrian Delija ntażel kap u kellu jsib postu kemm jista' jkun malajr bħala kap tal-Oppożizzjoni, iktar milli għalih għall-partit. Adrian Delija ħal ġurament bħala kap tal-Oppożizzjoni fis-6 ta' Ottubru 2017. L-ewwel xhur bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kienu sfida kbira għal Adrian Delija u t-tim ta' tmexxija. Iżda hu baqa' determinat li ħares il quddiem u jaħdem għall-aħjar interess tan-nies. Kellna nibnu l-istrutturi, il-management, nibnu fuq il-riżultati li kellna fl-amministrazzjoni l-oħra, anke bħala flus, irnexxielna. Allura kellna ħafna xogħol back office ngħidulu. Waqt li hu baqa' bil-back office u plus jintaqa' man-nies. Dr. Delija mbagħad ħadar kumitat finanzjarju li fihem jiena Robert Arrigo bħala viċi kap tal-partit, Pierre Portelli, Clyde Puli u David Camilleri, teżorir. Jagħmel appunt li nintaqgħu darba fil-ġimgħa biex ikun jista' jsegwi il-pjanijiet li qed isiru u kull ġimgħa nabdejtjaw rwieħna kemm it-tim u kemm Dr. Delija b'dak il-pjanijiet li ħajsiru in the forthcoming week. Dejjem itik sfida oħra u the best is never enough, ġifri dejjem irid iżjed. Għanduk din il-karatteristika li kapaċi analizza u jżomm f'moħħu dak li kunet jgħidulu n-nies, imbagħad dak li kunet jgħidulu n-nies jorbtu, jaġnu, jfasslu għal politika li għandha bżonn il-Partit Nazzjonalista. Meta tara Adrian Delija jiltaqa' ma' dawk in-nies, anki fi spiritu ta' festa li suppost qed jinjitqu u jkun hemm min qed jitħaq jiċċelebra, tieqaf titkellem magħhom tinduna li lilin mill-festi, lilin mill-ċelebrazzjonijiet hemm problemi oħra illi bniedem kull ma jrid illi xi ħadd ipoġġi bil-qiegħda u jisimgħu. U dak kien Adrian Delija f'din is-sena li jagħmel bla wafqien. Bla dubju li kienu xhur li offrew sfida kbira anke għall familja tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Diġà kont naħdem ħinijiet twal u allura kien hemm diġà dik il-problema ta' bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Il-weekend il-problema, għax qabel il-weekend kont inqattaw ma' tfal, pratikament kollu, s-sibt kien kont driver full time. Fis-sajf issa l-problema għax it-tfal l-arloġġ tagħhom jinqaleb. Mhux tant li nsibhom riqdin illi xi minn daqqet nidħol imkisser fl-ofs il-lejl u nsibhom għadhom qed jaqbżu u ovvjament tkun għajjin mejjed u tipprova tuża dak il-ħin bħala quality time ma' tfal. Il-fatt li nara illi ir-raġel tiegħi issagrifika il-familja tiegħu u nara kif qegħdin ibatu u ilhom jibatu t-tfal tiegħi, mhux minħabba politika fis-sens li qegħdin jiġu bullied jew attakkati, whatever, huwa rilevanti għax it-tfal tiegħi. Spjegajtilhom u ovvjament kienu mweġġajn ġifieri bħalma kont jiena ġifieri s-sena l-oħra. Kif jaħsbu huma li jtaħarsu lejhom in-nies, kif jaħsbu huma meta jaħsbu li missierhom qed jiġi attakkat, kif jaħsbu huma u jħossu huma meta jaraw lil ommhom tiġi attakkata. Tipprova ma tħallihomx iweġġawk, imma huwa impossibbli li meta tara it-tfal iweġġaw li ma tweġġax inti. Il-peace fuqha huwa ikbar għax imbagħad il-peace ta' tfal kif konna forsi nimmaneġjawh, mhux naqsmu għax dejjem kien ħafna ikbar fuqha, imma lanqas nimmaneġjawh it-tnejn issa taqba ħafna iktar fuq il-kejla l-oħra. U dik hija l-unika parti li ftit nista' nagħmel. Fejn is-soltu tajt l-tfal ejja naħorġu jmorru l-baħar, jmorru s-sinema, jqumu jiġu. U l-lum joqogħdu lura ma jkunux joħorġu jew iridu joħorġu. Xejdulek inti mhux qed tagħti każ nax meta noħorġu inti ma tkellimniex għax tkellem in-nies u m'għadniex importanti. Allura hemmhekk naħseb dik hija l-ikbar piece illi ġarrabt f'din is-sena flimkien mal-mara tiegħi illi wkoll tilfet ħafna f'dan is-sens. Qed inħoss dak li tinħoss f'qalbi minħabba
l-uġieħ u l-sofferenza li nara fit-tfal tiegħi. U l-fatt li jiena li l-iktar ħaġa prezzjuża hija l-familja. Jiena tlifta dik il-qaqoċċa ta' familja. Minkejja l-isfidi kbar li qed jiffaċċja il-Partit Nazzjonalista, Adrian jibqa' pożittiv, iħares il-qudiem. Jaqsamna qalbi kull darba li nisimgħu. Ma nistax nifhem jien kif joħroġ dak l-erf kollu. Dak l-erf kollu li joħroġ u nista' nassigurak kollu ġenwin. Jien nixtieq illi il-Partit Nazzjonalista ikun partit li huwa fl-oppożizzjoni huwa partit li huwa kapaċi jgverna. In-nies iridu jħalluh jaħdem. In-nies iridu wkoll ineħħu d-dubju bħalma nneħħejt jiena. Determinat fil-ħidma politika tiegħu mhux biss viċin in-nies imma qalb in-nies. Kap ta' partit illi tassew jemmen fil-potenzjal ta' kull individwu. Meta nintaqa' man-nies jibdew b'umilta kbira jgħidulek għax jien minn ħadd jien minn xejn. U dik iddejjaqni ħafna, ġifieri minn ħadd minn xejn. Jaħdem ħafna, ħinijiet tan-nies ħafna fil-għodu, fil-għaxija, dejjem nintaqa' man-nies, dejjem l-ewwel priorità hija n-nies. U kif iħares lejn il-futur tal-pajjiż? Il-gvern qisu qed jgħid li jrid pajjiż mhux qisu qed jgħid kosmopolitan. Tfisser li qed jimmira lej il-miljun resident f'Malta. Il-konsiderazzjonijiet ambjentali qed nagħmluhom. Il-konsiderazzjonijiet tal-mod kif it-traffiku t-toroq tagħna diġà huma mhux congested ta' imma li 50 snin ġejjin f'deadlock. L-iżgħar pajjiż fl-Ewropa illi vjaġġ normali għax-xogħol idum bejn sija u nofs għall-iskola, għall-isptar, għall-appuntament. U 1000 karozza fix-xahar li qed tiżdied. Mela allura hemm pjan ta' kif dal-pajjiż ħanejxu mhux biss iktar sinjuri, imma iktar tranquilli. Il-mod ġdid illi bih qed imexxi Adrian Delija diġà ħalla il-marka tiegħu. Politiku, l-viżjoni tiegħu hija waħda ċara. It-timbru ta' Adrian Delija fuq il-Partit Nazzjonalista naħseb huwa timbru li dan huwa partit illi kull min għandu rida tajba, kull min jemmen fl-istess valuri li naqsmu aħna, jista' iservi fih. Dan mhux partit illi inti tibża tersaq leħ, dan mhux partit illi huma biss il-ftit magħżulin illi jistgħu iservu fih, imma daw kollha li jixtiequ, daw kollha li jħossu dan is-sens ta' impenn. U jekk tara n-numru, eżempju ta' uġuħ ġodda ta' kandidati li hemm fil-Kunsill Lokali għall-MPs u ftit daw ġejjin anke tal-elezzjoni ġenerali, tibda tidduna li l-bieb vera huwa miftuħ għal ħafna nies, għal daw kollha li huma ta' rieda tajba. Adrian Delija għal dawn nies jiftħelhom il-bieb beraħ. Din nistennew li bit-tmexxija tiegħu jilħaq l-aspirazzjonijiet tal-pop Maltu għaw, ġibot partikolari dawk li huma l-aktar dawn qalbhom bħal Nazzjonalista. Adrian Delija jnemmen li qiegħed jilħaq dik ispirazzjonijiet, però qatt mhu biżżejjed. Jiġifieri wieħed mill-karattri ta' Adrian Delija li nammira ħafna fih huwa li għalih qatt ma laħaq il-mira tiegħu. Allura dik hija xi ħaġa li lilha tkompli ġġieleb taħdem aktar u jemmen ukoll bekk għandu l-following ukoll ta' tant persuni li jemmnu fih. Jiena fiduċjuż illi ħafna nies illi għadhom inċerti u x'nafien ħajrealizzaw illi jekk dan il-pass ma jagħmluhx illi jiġu lura, kull ma qed nagħmlu qed inwittu triq għal partiti oħra. Ġejt lura nagħti s-support għal dik ir-raġuni għax għandna bżonn oppożizzjoni b'saħħitha. U naħseb illi Adrian għandu dik il-kapaċità illi jikkonvinċi n-nies kif konna ngħidu jisma' ħafna fejn ma jaqbilx jgħidlek li ma jaqbilx imma he's always willing to listen. Biex lil dan il-pajjiż intuh ġejjieni aħjar, ġejjieni ta' stabbiltà,
ġejni ta' saraħna l-moħħ, fejn nibnu futur fis-sod il-qoddim u fit-tul għandna bżonn gvern imexxi mill-Partit Nazzjonalista. U jekk kulħadd fil-Partit Nazzjonalista jifhem dan kollu, bla dubju ta' xejn aktar inkunu nistgħu naħdmu flimkien, aktar inħarsu l-qoddim nifhmu eżatt it-tragward li mmorru għalih u jiena nemmen konvint li nistgħu naslu u nistgħu naslu b'suċċess iktar milli b'suċċess għal Adrian Delija bħala Adrian Delija imma b'suċċess għal Partit Nazzjonalista biex finalment il-pajjiż ikollu is-suċċess u r-riżultati li jixraqlu. Qed jirnexxielu iġib lura partit illi ma jitkellimx biss fuq is-suċċessi ekonomiċi jew nkella fuq il-ġustizzja b'mod superfiċjali, però jitkellem fuq kif din se tinżel u titraxxendi għand in-nies kollha. Dak u naħseb jien illi jridu n-nies, jridu Partit Nazzjonalista illi jaħdem bħala partit maqut, mhux ma jkunniex idejat differenti ta' għaliex dak kien dejjem partit mużajk ta' idejat. Nixtieq li minn naħa jew oħra jsir xi ħaġa, everyone pulls up their socks, decisions are made u nsalvaw il-pajjiż. Id-demokrazija jiddependi fuq daw in-nies li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Flimkien inħarsu lej il-goal prinċipali il-lasta tal-avversarji ġifieri mhux l-autogoals biex dak li jridu aħna li jrid Malta wara kollox u n-nies ta' rida tajba wkoll jridu għax insibuha ħafna fil-laqgħat li aħna nagħmlu li il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-gvern minnu fih. Jiena llum nista' ngħid li konvint li bl-attitudni tiegħu bil-mod kif qed jaħdem jista' jwassal il-Partit Nazzjonalista għal ħafna mumenti sbieħ. Ejja ma naħlux ir-riżorsi, ejja ma nintilfux illi nofs il-pajjiż jaħseb mod li ieħor jaħseb bil-fors bil-maqlub. Jekk aħna rridu nikkoreġu fejn konna ħażin, jekk aħna rridu nbidlu fejn ma konniex tajb biżejjed, jekk aħna rridu nġibu entużjażmu ġdid illi jemmen fit-tama, jemmen fit-tajjeb, mhux jibża minn fejn żbaljajna, mhux jeħel fejn weħilna, allura jridu jsiru dawn l-eżerċizzi, jrid irid dan il-proċess. Jridu jkun hemm tibdiliet. Jrid ikun hemm nies li jinbidlu, jrid ikun hemm medejat li jinqalbu, jibqgħu il-prinċipji, jibqgħu il-valuri, jibqgħu dak li nemmnu fih. Imma l-mod kif nagħmluhom l-affarijiet, kif neżegwhom, kif naħsbu, kif nitrasmettu, kif nikkomunikaw, kif ninżlu għand in-nies, kif niftħu beraħ, mhux biss għajnejna u widnejna ma' qalbna għal weġgħat tan-nies u l-bibien tagħna għal min warrabni u nġibuh lura, da kollu jkun proċess illi jrid joħloq entużjażmu ġdid, illi jrid joħloq passjoni ġdida fil-Partit Nazzjonalista li xogħolna ewlieni li ntuħ lura l-nies parteċipi huma attivament f'revoluzzjoni li tissir ġewwa l-Partit Nazzjonalista li mbagħad irridu nirriflettuha f'dak li għandu jkun anka it-titjib ta' pajjiżna. Dak hu li jrid isir fl-4 snin li baqa' fl-oppożizzjoni li maħniex ħanaħlu minuta waħda minnhom biss.